qegħdin naraw li pajjiżna nistgħu verament nerġgħu nitkellmu u ngħidu li huwa fost l-aqwa jekk mhux l-aqwa pajjiż li kellu l-handling ta' din il-pandemija. Kien dan kliem il-Prim Ministru Robert Abela waqt il-maratona ġbir ta' fondi li saret il-ħadd mill-Partit Laburista, attività li fiha spikkaw l-attakki partiġjani u negattivi mill-ogħla esponenti tal-Partit Laburista. Robert Abela min-naħa tiegħu qal li jinsab kuntent ferm bir-riżultat ta' pajjiżna fir-rigward tal-pandemija tal-COVID-19 anke meta Malta jum wara ieħor qed tirreġistra qatt ta' vittmi kaġun ta' din l-imxija. Fil-fatt dan qalu fl-istess jum li pajjiżna reġistra 3 vittmi oħra għal total ta' 20 fatalità f'7 tiem. Iżda għalih l-importanti li pajjiżna baqa' miexi b'normalità assoluta anke fid-dawl ta' numru ta' każijiet pożittivi rreġistrati ta' kuljum. Kemm konna affukati bħala gvern u l-ħidma tagħna tat riżultat sodisfaċenti. U dan fil-waqt li qal li hu suċċess kif l-ekonomija baqgħet fl-aqwa tagħha anke meta fl-aħħar ġimgħat rapport tal-Bank Ċentrali ta' Malta konferma li f'Ottubru kien hemm tnaqqis fl-indikatur tas-sentiment ekonomiku meta mqabbel max-xahar ta' qabel possibilment minħabba iż-żieda fl-infezzjonijiet tal-COVID-19.